Wara li fl-aħħar xur tabret l ewwel fil-pensjoni f'25 sena, issa sekna varata mizura oħra tal-Budget 2016. Mizura li t-inċentiva l li li jel kamikollu dritt li fu jahdmu ta' 60 sena għalli xikunu ħalsu l-kontribuzzjoni t-kolla li jibqaw fil-dinja ta' xogħol F-konferenza mill min il-Ministru għal-Finanzija Dweċi Kluna u l ministru għal familija u Solidarieta Soċjali, Michael Farruġa, tħabbar li din il-mizura se t-tħol fil-seħ beffet min jannar ta' din il-sena. Beck, kull min ta' 61 sena jkun ħallas -e -e il kontribuzzjoni kolla, iżda bi bil ma li mallem tijaw jibqa jahdem jihuzida ta' 5% fuq il-pensjoni li jirċivi la darba -e jaqaf jahdem sena wara. Jek ta' 62 xorta tkompli taħdem, dik il-persuna tgawdi minn zida addizjonali ta' 5.5%. il pensjoni terġet iżdiet b'6% oħra jek tkompli taħdem bejn 63 u 64 sena. Waqt li t-tina ta' zida finali ta' 6.5% jek dak li kun jibqa jahdem sa' 65 sena. Bek, persuna li volontarjament tkompli taħdem sa' ta' 65 sena tgawdi min zida totali ta' 23% .5% fuq il-pensjoni li tirċievi la darba tertira. F'termini reali, min li kiku jirtira ta' 60 sena jihu pensjoni ta' 10.000 euro. Berba snin uħra fi dinja ta' xol jibbenefika aktar minn 2.500 euro fis sena Bek, grazzi għal din il-mizura, jibda jirċivi madwar 5 euro aktar fil ġima fil pensjoni fil konferenza li għal ewwel ewel din il-mizura set aplika biss għal ħaddima fis settur privat, bil-ħseb li tkun mifruċa s-settur publiku l-qoddim. F'kommenti ma' għan il-Ministru Edward ċekluna, fisser kif dan kollu għaxxida ta' kif mitkabbir ekonomiku bla preċedent eti għawdi kullħat. Fil-għat li għetizzit il-pensjoni jital minnit jahdem il-fuq minn 62 fil-settur privat, il quddim narawu kol setturi uħrajn. Fil-sess tkun edha zid il-labor force u għalura tkompli tkabbar l-ekonomija għalli umbat jgħawdi minnu mux bis il-pensjonant imma il-tfal, ta' tfal u l-familjiet tiegħu fl ma ros tariffi ta' dawlu l-ilma, fil-prezzijiet tal-gass u l fuel fi tal fil-prezzijiet tal-mediċini u għat ta' mizuri oħra, din l-inizjattiva tkun segwita b'aktar mizuri li jkomplu u il-mobilta u l-ġustizja soċjali. Ridan spiegaħ il-Ministru Michael Farrugia li tenna li din il-mizuri għabis l-ewel pass min sensira t-inizjattivi imsejsa fuq il-reforma tal pensionijiet f-pajizna. inkomplu billi għet diversi mizuri biex inkomplu nejnu diversi janzjani illi qed t biex biex inkomplu jatmu għalla volja jkollu mid dritti li jirtiraw. Dan u passiħor fl anzjani ta' attiva li ridu l-anzjani ta' għana jikomplu fil-dinjeta xol un ninċenti vawn bix jibqaw fil-dinjeta xogħol